Wasalna l-programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn illum ħanitkellmu fuq il-karfus. Il-karfus li bl-Ingliż nafu bħala celery. Lin inti diġà għandek hawnhekk faċli diġà għandek ix-xitel diġà. Lesta t-taħwil. Lesta t-taħwil? Ekku, mela, l-ewwel nett il-karfusa hija popolarissima fil-ċejjen Maltin. Kemm it-toma, kemm ir-riħa tagħha issiba diversi dixxiet. Mela, kif konna qed ngħidu lesta t-taħwil. Irid ikollok ħamrija sinjura għax jikber ħafna meta jkollok l-art mobbija b'materjal organiku, tkun fertilizzata tajjeb u ħafifa. Din anka Meta tajt ħafifa? ħafifa jiġifieri ma tkunx kompatta, meta se tkun art taflija ħanitkellem hekk. Jew aħna konna ngħidu grass. Grass biex jippenetraw l-eruq se jbatu. Mhix l-ambjent tagħha naturali, din tikber tajjeb ukoll anka fid-del, meta ngħid fid-del mhux ma tarax xemx ta' imma ma trid ġurnata xemx sieħa, pjuttost fid-del l-art se żżomm iktar umduża u iktar tibrilla għax inti ħatuża l-weraq tagħha. Jisiket tajtu kol il-ħamrija, jekk min m'għandux ħamrija għandu l-kompost forsi ideali? Tibrilla iva, tikber tajjeb. U kif naqbad ngħid, kważi isa pjanta salvaġġa fis-sens tiflaħ l-elementi sakemm tqabbada trid tuħsiba bl-ilma għax trid ħafna ilma din kontinwa. U ma ġieli ta' jimirdu forsi n-nida l-aktar li kbaradu tagħha. Meta nagħmluha ġoppot, nistgħu nagħmluha ġoppot jew fl-art bil-fors, jew u kemm jistgħu joqogħdu ġoppot? Iva, ġoppot toqgħod anzi ideali ġoppot max jekk tkun fid-dar, tkun trid werqa karfusa taqta' minnha u darġettella tajji. Issa meta qed issemmi pot kikollok waħda jew tnejn, ikollok kważi suffiċjenti għall-familja. Issa jekk qed tuża pot ngħidu aħna daqs ta' jinnaf 35 cm ċirkunferenza u jrid ikun font dawk l-20 se jkollok riżultat tajjeb. L-importanti li l-materjal ħamrija kompost x'għandek irid ikun kif għadtek ħafif u fertilizzat tajjeb. U inti tista' tibqa' tieħu minnha? Iva taqta' minnha ftit u terġa' tellaj. Kemm id-dum tikber? Din wara xahrejn tibda kważi tibda għax taqta' minnha ma tix taqtaħa kompletament taqta' l-weraq u tħallilha ftit u terġa' tella. Id-dum tieħu minnha ħafna. U bħala pjanta ma kemm tikber fl-oli? Iva kikollok l-ambjent tajjeb tola nofs metru, tikber tola ħafna. Interessanti. Iva. U teknikament minna nifissa iħa toħroġ iż-żerrija kieku fl-aħħar. Ħallija iva tieħu biż-żerrija u ikollok biex terġa' tiżra u tkattar. Issa jekk qed nitkellmu fuq żewġ xitliet għal mara tad-dar jew dilettant li m'għandux ħamrija roqa kbira, kull ma jaqbillu jmur nursery jixtri żewġ xitliet jew kemm għandu bżonn u ħeles malajr. Mela, faċli ħafna qed tgħid inti relattivament inħawluha ġopot, m'għandix bżonn ħafna dawl. Toqgħod anke f'ambjent kemm xejn delli. U l-perjodu meta nħawluha? Mela, dina titħawwel għandek għall-aħħar ta' Wissu tibqa' sejjer s'Ottubru u anke mbagħad għall-ħabta ta' Marzu forsi anke qabel. Jiġifieri għandek perjodu twil fis-sena li tkun available ħanejtek. Ikollok frisk id-dar, celery, karfus, frisk id-dar li kemm tqaċċat u titfgħu fil-platt tiegħek. Tajjeb li wieħed jipprova għax tuża, issib użu għaliha. Grazzi tal-informazzjoni lin, tallimna kif nistgħu niżiraw il-karfus id-dar, ovvjament nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna għal programm ieħor mill-għalaq tad-dar.